Raġel ta' 41 sena residenti ħaltarxin jinsab fil-periklu tal-mewt wara li waqa' bil-mutur tiegħu bħala xaq. Fi stqarrija l-pulizija qalet l-inċident seħħ fis-sigħat bikrin ta' filgħodu għal ħabta tan-nofsija fit-triq Dalam. Mill-informazzjoni li ngħatat ir-raġel telef il-kontroll tal-mutur tiegħu u waqa' minn fuqu. Fuq il-post isejjaħ tim mediku u ambulanza li ħadet lix-xufier tal-mutur l-isptar Mater Dei sabiex jingħata l-kura meħtieġa. Aktar tard huwa ġie ċertifikat li weġġa serjament. Il-Maġistrat tal-Assa Donatella Frendo Demek fetħet inkjesta. L-investigazzjoni tal-Pulizija dwar dan il-każ għadhom għaddejjin. Raġel ta' 37 sena kien arrestat minn residenza fil-Ħamrun. Investigazzjonijiet mill-Pulizija brabta ma' 3 serqiet minn ħwienet differenti f'Birkirkara waslu sabiex kmien il-ħamis filgħodu ġie arrestati suspettat allegatament involut f'dawn ir-reati wara analiżi li twettqet fuq filmati ta' sigurtà u ġie identifikat u arrestat. Ir-raġel preżentament qiegħed jinżamm fil-Kwartieri Ġenerali tal-Pulizija fil-Florjana sabiex jassisti fil-investigazzjonijiet u mistenni jitressaq il-qorti fil-jiem li ġejjin.